Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 9, versi minn 7 sa 9. F'dak iż-żmien sema b'Ġesu Erodi t-Tetrarka u beda jitħasseb għaliex xi wħud kienu qegħdin jgħidu li Ġwanni qam mill-imwiet, waqt li oħrajn qalu li der Elija u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Iżda Erodi qal lil Ġwanni qtajtlu rasu, mela minnu dan li fuq qiegħed nisma' dan kollu, u beda jfittex li jarah. Il-kelma tal-Mulej tifħir lilek Kristu. X'ħeġġeġ il-kuraġġ u d-żelu tal-martri. Huma ħabbew lill-Alla u l-verità tiegħu aktar minn ħajjithom stess. Biex wieħed jagħti xhieda għall-verità, mod speċjali dik tal-Vanġelu, ħafna drabi irid iħallas prezz għoli. Ejja nieħdu l-profeti. Kollha sofrew abbużi u ħafna minnhom ġew maqtula. Erodi, minkejja li donnu ma kienx ċert għandux joqtol lil Ġwanni jew le, kien bniedem li kellu l-kuxjenza tniġżu. Meta sema bil-fama ta' Ġesu, u issapona li Ġwanni l-Battista li hu kien qatalu rasu, kien reġa' qam mill-imwiet. Sfortunatament, għal Erodi ma rnexxilux jeħles mid-dnub billi ħeles mir-raġel li kien jakkużah bl-istess dnub. Erodi kien raġel dajjef u kien jieħu deċiżjonijiet qawwija fuq affarijiet ħżiena meta fl-istess waqt kien jaf x'inhu tajjeb. Din it-tip ta' attitudni kienet turi djufija u kemm kien beżżieħ. Inti lest li tixed għal Ġesu u għal verità u s-sewwa tiegħu minkejja li dan ifisser jew oppożizzjoni minn dawk ta' madwarek jew li jkollok tħalli xi dnub għażiż għalik u titgħallem tgħix mingħajru? Kemm il-darba l-Mulej ġibidlek l-attenzjoni fuq id-dnub tiegħek permezz tal-profeti li hemm fostok illum u inti forsi ħassejt il-kuxjenza tniġżek imma m'għamilt xejn dwarha. Għasfur marbut b'ħabel jew b'ħajta xorta waħda mhux ħieles biex itir. Bl-istess mod, jekk wieħed jibqa' jgħix fid-dnub bla ma jfittex li jinħal minnu, dan id-dnub kbir jew żgħir ser jibqa' jżommu l-sir. Mulej, għatini kuxjenza sensittiva u qawwija ħalli nkun nista' naraf il-ħażen għal dak li hu u nindem mill-mod kif offendejtek. Enni nażel dak li hu tajjeb u nwarrab il-ħażin li hu kontrarju għar-rieda mqazza tiegħek. U enni naħdem għal qdusija tiegħi u tal-oħrajn ħalli nkun noġbok f'kollox. Amen.